Skont ir-rapport ta' John Dalli dwar il-Mater Dei, fl-isptar ma kienet isir l-ebda aġġornament tal-inventarju kif huwa mistenni li jsir fi stabbilimenti amministrati b'mod serju. Fuq il-karta, fit-tmiem l-2012 fil-Mater Dei kien hemm 5,200,000 euro fi prodotti farmaceutiċi u tamir mediku, madankollu dan ma jistax jiġi konfermat fil-prattika. Ir-rapport irrimarka li l-konsum fl-isptar kien qed isir bla kontroll u kulħadd kien qed jagħmel li jrid. Dan wassal għal ħela ta' miljuni ta' euro fid-berbix, f'ħażniet skaduti u f'konsum ta' prodotti bi prezzijiet ogħla minn kemm hu xieraq. Is-sena l-oħra il-Mater Dei nefaq 43 miljun euro fuq prodotti farmaceutiċi u tamir mediku. John Dalli jgħid li l-Ministeru tas-Saħħa għandu unità ċentralizzata għax-xiri u l-kontroll fuqu, minkejja dan fil-Mater Dei hemm imħażen li ma jaqgħux taħt il-kompetenza ta' din l-unità, bħal ħażna fl-ispiżerija ewlenija u fis-swali kollha kemm huma. Kien hemm sitwazzjoni fejn kulħadd jipprova jkollu ħażna żejda biex ma jirriskjax li jispiċċa mingħajr xi prodott jew ieħor. Minkejja dan, xorta waħda jkun hemm każijiet fejn ma jkunx hemm il-prodotti meħtieġa. Fl-istess waqt ikun hemm każijiet oħrajn fejn jispiċċaw b'kemm jiswew eluf ta' euro fi provvisti skaduti. Din is-sitwazzjoni tiġi komplikata aktar kaġun ta' nuqqas ta' konsolidament tas-sistemi tal-informatika qodma u inutli fil-qasam tas-saħħa. Instab li entitajiet differenti jużaw kodiċi differenti għall-istess mediċina u l-ġestjoni tagħha issir permezz ta' sistemi differenti u sparpaljati.